It-tifla li waqa' ġo ktieb hi adattament ħieles mill-play The Boy Who Fell into a Book ta' Alan Ogburn u li ġiet adattata l-Malti minn Trevor Zara. Din il-produzzjoni fiha reċtar, sfin u kant blan ewlieni jkun li tgħaddi messaġġ importanti lit-tfal dwar il-qari kif ukoll trawwem l-interess fit-teatru. Lan ta' din il-produzzjoni huwa l-qari u l-immaġinazzjoni l-fantażija li jġibu l-kodba, aħna nistidnu l-kulħadd biex jiġu jarawna b'ma speċjali t-tfal. Din il-produzzjoni hija proġett ieħor minn Teatru Roq bi produzzjoni ta' Isabel Gatt u taħt id-direzzjoni ta' Marcel Tewma. Marika hija tifla ta' madwar 10 snin, il-passatemp favorit tagħha huwa l-qari, din kontinwament qabel torqod taqra kodba differenti u darba minnhom waqt li tkun qed taqra l-ktieb Ċaka Sam u l-Kassa Seqer l-Iswed tiltaqa' ma' super eroina tagħha Ċaka Sam. Flimkien dawn jgħaddu minn ħafna kodba differenti, jiltaqgħu mal-personaġġi kollha ta' dawn il-kodba u jippruvaw isolvu l-każ tas-Seqer l-Iswed. Ċaka Sam hija supereroina li tipprova ssolvi l-każ tas-Seqer l-Iswed biex tkunu tafu aktar ejja warawna. Teatru Roq huwa magħmul kollu minn studenti universitarji li qed jistudjaw biex isiru għalliema tal-primarja. F'din il-produzzjoni qegħdin jieħdu sem ma' 30 student. Din il-produzzjoni ser tittella fl-MITP, l-Università l-Antika l-Belt, fl-14 u l-15 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija.